ngħid ovvjament mhux bis-saħħa tiegħi x'ina ma nħobbx ngħidha di. Hija xi ħaġa li kienet fiha. Infatti kienet taħdem miegħek. Kienet taħdem miegħi għamlet żmien taħdem miegħi, però qalt li ma I'm not for here. Qalt li nirti nagħmel xi ħaġa tiegħi, nagħmel xi ħaġa jiena. Kif tħossok li sek bnejt dal-imperu? Ħażinu. U m'għandekx il-minuti. Ħażinu. Jiena dejjem kien l-antijaj mhux il-boj isnek ma jkunx jurik li ma jkunx għalem. Din engineer illum. Però Valentina dejjem tant tiftakar dejjem tkun miegħi u kienet anke tgħallem miegħi, ġifieri kienet tagħmlet anke fashion show waħedha, kienet tagħmlet anke beauty contest waħedha organizzati, però mbagħad she came back to me qalt li jimmini xalaw. Ħassejta u jien dejjem kien it-tir tiegħi li Valentina tkompli warajja jew tgħinni. Ma it wasn't the case, ifhimni dawna inti ma tistax tgħidilhom isma' inti bil-forsi tagħmel hekk. This is something that they have their future, their career, tipprova u naħseb jiena kulħadd minn għandu l-business jieħu pjaċir li tfal tiegħu jirnexxu u jkunu magħhom imma mhux dejjem taħdem il-sitwazzjoni. Dik hija daqsxejn nafsa u taf. Ma you cannot do otherwise.